Il-Gvern ta' Robert Abela għandu jgħin lil familji u negozji Maltin u Għawċin li qed ibatu mill-pis tal-għoli tal-ħajja u mhux iwaħħal biss fin-negozjanti u sidin tal-ħwienet. Dan intqal fi stqarrija maħruġa tnejn fejn il-Partit Nazzjonalista insista li l-Gvern ta' Abela għandu jgħin lil ħaddiema, l-anzjani u l-familji li qed ibatu mill-pjaga tal-għoli tal-ħajja. Aktar u aktar issa iriġi konfermati li Malta għandha rata ta' inflazzjoni ogħla mill-pajjiżi taż-żona euro. L-istatistika turi li l-akbar rata tal-għoli tal-ħajja tinsab fuq l-aktar prodotti essenzjali bħal l-ikel u allura din hija pjaga li kuljum qed taffex lil familji u n-negozji Maltin u Għawċin, speċjalment fl-aħħar xhur meta għolew il-prezzijiet ta' prodotti bażiċi bħal ħobs, il-ħalib, diversi prodotti magħmula mill-ħalib, il-prezz tal-laħam, ħaxix u frott u anke oġġetti oħra bħal prodotti tal-ħasil li żdiedu sew fil-prezz tagħhom. Il-Partit Nazzjonalista fl-istqarrija esprima tħassib tiegħu li l-Gvern mhux qed jagħmel biżżejjed biex jeleb l-impatt tal-għoli tal-ħajja fuq il-poplu, b'mod partikolari l-familji u l-anzjani li qed ibatu biex iwasslu sal-aħħar tax-xahar. L-istqarrija tajt ukoll li l-Gvern ta' Robert Abela għandu jnaqqas l-infiq żejjed u bla bżonn li qed ikompli joħloq piżijiet ġodda fuq il-poplu, dan apparti tberbieq ta' flus il-poplu għal reklamar illi jippromovi lill-Ministri u nfiq żejjed f'konsulenzi u direct orders. Il-Partit Nazzjonalista fakkar fil-pjan tiegħu biex dawn l-isfidi li qed iġġib l-għoli tal-ħajja jkunu mtaffa fosthom billi jinħoloq mudell ekonomiku ġdid b'setturi ġodda li jimmiraw lejn xogħlijiet ta' kwalità u li jħallsu aktar lil ħaddiema, li l-allowance tal-kola ma tkunx taxxabli, li l-Gvern jagħti inċentivi fiskali ħalli jkumbatti għażidiet tal-għoli tal-ħajja u li jinħoloq fond nazzjonali b'baġit annwali sabiex jappoġġja lill-industrija illi timporta jew tesporta.